Kważi 16 minn kull 100 student f'pajjiżna fl-iskejjel primarji u sekondari huma barranin. Dan ħareġ ċar miċ-ċifri li nħarġu mill-NSO u li juru kif fis-sena skolastika li għaddiet 51,000 student ġew irreġistrati fl-iskejjel tal-primarja u s-sekondarja. Tul dawn l-aħħar 5 snin l-ammont ta' studenti fl-edukazzjoni obbligatorja żdied. Mit-total ta' studenti, 54.4% kienu fl-iskejjel primarji, waqt li aktar minn kwart propju 27.4% daħlu fl-iskejjel sekondarji tas-sena Year 7 sa Year 9, waqt li 18.1% daħlu fl-iskejjel sekondarji minn Year 10 sa Year 11. Snin ta' qabel il-maġġoranza ta' studenti li kienu qegħdin fl-edukazzjoni obbligatorja fis-sena skolastika 2024-2025 irreġistraw fl-iskejjel tal-istat propju 56.8%. Min-naħa l-oħra 29.7% irreġistraw fl-iskejjel tal-Knisja. Kienu biss 13.6% l-istudenti li jirreġistraw fl-iskejjel indipendenti. Għalkemm l-istudenti Maltin jirrappreżentaw il-maġġoranza tal-ammont ta' studenti fl-iskejjel obbligatorji, il-persentaġġ jidher li niżel ftit matul is-snin. Min-naħa l-oħra l-ammont ta' studenti ta' ċittadinanza barranija gradwalment żdied minn 13.2% fl-2019-2020 għal 15.8% fl-2022 għas-sena 2023. Jekk din it-tendenza li ġiet osservata fi snin preċedenti tinżamm, il-porzjon ta' studenti Maltin hija mistennija li tonqos aktar, waqt li l-porzjon ta' studenti barranin hija mistennija li tiżdied.